Il-21 biljun li ma ntefqux mill-Unjoni Ewropea fuq il-fondi tal-migrazzjoni, tal-fondi strutturali, tal-fond tal-koezzjoni u l-fond agrikolu żgur kienu jintefqu b'mod għaqli u aħjar li kieku kienu amministrati mill-gvernijiet nazzjonali. Għal dan l-Europarlamentari Alfred Sant waqt li kien qed jindirizza lill-Parlament Ewropew. Huwa sostna li hija stramba li l-allokazzjoni ta' tant biljuni ta' euro fil-budget tal-Unjoni Ewropea baqgħu ma ntefqux minn sena għall-oħra. Dan aktar u aktar wara snin ta' kriżijiet ekonomiċi fejn kien mistenni li jinsabu soluzzjonijiet effiċjenti biex jintefqu l-flus allokati għal proġetti tal-Unjoni Ewropea. Sant qal li dan jista' jkun qed jiġri minħabba li l-Unjoni Ewropea qed taħdem bis-sistema ta' one size fits all fejn qed titratta lil pajjiżi kollha l-istess meta tiġi għall-implementazzjoni ta' proġetti u l-użu ta' fondi Ewropej. Dan kollu mbagħad iwassal għal ħafna dewmien fl-implementazzjoni tal-proġetti li jfisser iktar spejjeż u anqas impatt ekonomiku.